Insellmilkom u nilqakom għal programm ieħor Which in Which fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti, naqra silta mix-xogħlijiet tagħhom imbagħad niddiskutuh. Illum imiss lil Leanne Llul u ħanaqralkom silta minn Gramma. Dan il-ktieb rebaħ il-konkors ta' kitba letteratura għal żgħażagħ fl-2014. L-aħħar pubblikazzjoni ta' Leanne Llul hija traduzzjoni għal Malti ta' Gosto de Ti tal-kittieba Portugiża Fernanda Serrano. Inħobbok li rebaħ il-Premju Terra Maxka fil-kategorija ta' traduzzjoni kodba għat-tfal fl-2017. Bħala membru ta' Inizjamed, Llul hija attiva ħafna fix-xena letterarja lokali u fl-2016 rebħet il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb għall-aħjar kittieba emerġenti. Però naddu issa għal-qari tas-silta. Qed nitlef. Fajn il-mossi tagħha Mrs. VP. Jien inniżilha ħafna u issa iktar sirt inniżilha. Kont għadni u nibqa'. Jekk hemm xi ħadd li matul sena sieħa jkollu aptit jagħmel xi ħaġa, fix-xahar tal-milied imurlu l-aptit għal kollox ukoll. Inti murlek l-aptit għall-ikel. Jien l-aptit ilu li beda jmur li sew. L-aptit trid naqsu mhux iżidu. Fil-break ma nikolx wisq. X'tambih il-lunch? Il-lunch narmih. Meta jkolli ċans nagħmel. Daqqa ninsa l-lunch, daqqa jaqali, daqqa jixarrab li bl-ilma u drabi oħra nitħassar lil ħadd ieħor mingħajr lunch. Da żgur li tgħaddi mingħajru l-lunch. Dejjem jemnuni? Naħseb. Dejjem hemm raġuni valida? Dejjem hemm raġuni għala ma nikolx wisq. Markita tagħmel mill-aħjar biex niekol. Dejjem tħallili mill-ikel li jsajru fil-home economics għax tgħidli li dak tajjeb għas-saħħa. U jien dejjem niżloq mill-biċċa ħelu. Jekk tmissu ma nkellmekx. Imnalla ma ħaġ home economics. Erħila li fil-culture tal-French li fdwar l-ikel ma nagħmlux. Insieħ. Il-ġimgħa qabel il-vaganzi tal-miliet, Mrs. VP tagħmlilna lezzjoni dwar il-kultura. Mrs. VP ma taf xakka u niddubita kemm taf li l-Ingliż ma fih xakka. Issemmilna xi kantanti Ingliżi bħal Spice Girls u ovvjament issemmi lil Posh Spice. Naħlef li semmija għax għandha xamma fejn ngħidula hekk. Imma f'wiċċa jibqa' għax kulħadd jibqa' jisma' qisu ma qed jisma' xejn. Semmieta lil Posh Spicy u tkellmet fuqha fuq Beckham u tmelħed biha għax irqiqa stikka u bħalma tagħmel is-soltu spiċċat tparla fuq dat tfajlit li ma jiklux u ju tparla ma qalatx għajnejha minn fuqi. Dik tejra lik għax tarak tirqaq. Lil Posh Spice inħobba u tikol mhux ma tikolx, mhux inbilli jgħidu. Kulħadd imqabbad magħha. Irridek tikol inqas minna ħassir isbaħ minna. Imma tafx għandha tikol u kemm u meta u kif. Infittex tikol. Tikol biżejjed biex tiġba. U billi jibqalek ftit ġuħ ma tkunx waqgħet id-dinja. Ta' dama. Nofs banana, kuċċarina yogurt light. Żewġ lewżit, żewġ karottiet, cayenne pepper, ftit sultana, bes iced tea, bella kafe, ta' dam biż-żgħir u tronġa, lumija kuċċarina. U ċirasa fuq il-kejk, imbagħad toma, jaħraq, riħa, mielaħ, kisaħ biss, xom biss, ilaq biss, ares biss, ħares biss, imbagħad xejn għal-ġimgħa biss, ġimgħa biss, biss, biss. Nipprova nsegwi d-dieta tagħha, tat-silma b'tat-silma u qed nitlef ftit pis. Imma kultant nieqaf nonqos. Il-biċċa li nagħmel x'nagħmel dejjem nitlef. L-inqas li nitlef pis. Bil-fors jekk dejjem tiekol. U jekk ma nitlifx nintilef għax mhux darba jew tnejn noħroġ niġri fejn ġiġi. U ntlift naħseb ukoll. Fuq Victoria, xin Mrs. VP kompli tissemmi li kell-Ingliż. Kemm inti xirqiqa bħala? Revision qalet biex inġeddu l-memorji tas-safra qalet to freshen up your memory qalet. Imbagħad l-qalima tal-Franċiż Miss Antoinette. Li kell Franċiż donna nsietu. Issemmilna lil ċertu wieħed Charles de Gaulle li qal li France has lost a battle but France has not lost the war. U jien qed nitlef ukoll. Ħlief il-peace. Ġieli jirbaħ il-ġuħ. Ħafna drabi u messek tistħi. Ġieli jirbaħ li kell. Ma nkellmekx. Jiġu ġranet fejn ma nkunx nafsa naqbad nagħmel bluġeħ li nħoss fl-istonku. Tingis, qawwi ma jaqta' xejn. Donnom lanets waħda jinfduni u jtaqbuni ma jinsoda u ma nċedix malajr. Trid tkun ċuġ biex iċċedi għal ftit tingis. U tingis fuq kollox, mhux ikraħal kollox, jien soda, jien ma naqax. Aw jien miegħek.
Biex intaffi l-ġuħ, nikol il-kodba għax dawk qatt ma jmeruni u jnessuni ftit li zaqqi tkun qed gor. Jew nimxi, jew niġri. Niżilt app fuq il-mobile biex nibda nkejjel il-passi u l-pis. U bil-pocket money qed inġemma għal miżin ġdid. Rigal tal-miliet. Għalija stess. F'kamarti. Brava! Bekk ħadd ma jbabas iż-żero u nkun naf kemm qed niżen eżatt. Issa nixtieq nistieden lil-Lien biex tiġi hawnhekk. Kif inti? Tajba, grazzi. Tajba, grazzi tal-ilqajk istedina tagħna. Tal-istedentuni. Nibdew bl mistoqsija. Mela, waħda daqsxejn ovvja. X'nebħek tikteb l-istorja ta' Gramma? Għalfejn l-anoressija u x'inhu l-interess tiegħek f'din il-kundizzjoni? Sewwa. Bdiet minn esperjenza personali, kif li semmejt qabel fil-verità, u minn hemmhekk ħassejt li rrid nikteb. Ħadet iż-żmien, u bl-ebda mod dal-ktieb ma huwa xi test xjentifiku jew xi manwal kif tirkupra minn l-anoressija. U allura ħa żmien sakemm kont għaddejja mis-sitwazzjoni, mbagħad wasal iż-żmien biex nirrikonċilja l-ħsibijiet tiegħi u npoġġi kollox f'perspettiva. U għalhekk il-ktieb fil-verità huwa fuq l-anoressija ma huwa fuq ħafna affarijiet oħrajn li ġib magħha l-anoressija. Jiġifieri il-punt ta' tluq kien wieħed personali, però minn hemmhekk jitlu ħafna affarijiet oħrajn u ġrajiet oħrajn. Isħabi dejjem ngħidilhom qatt minnhom ħielsa mill-fatt li tistgħu tkunu b'xi mod parti minn dak li qed nikteb kif jagħmel kull kittieb fil-verità. Jassorbi u jaġen l-affarijiet flimkien. Bl-ebda mod mija l-istorja tiegħi lanqas imma naħseb illi stajt nikteb fuqha forsi b'ċertu sensittività jew ċerta perspettiva għaliex kont hemmhekk. Tajjeb, issa, inti ktibt romans konxjament bħala romans għaż-żgħażagħ. Kien fil-fatt ir-rebieħ tal-konkors letterarju kitba għaż-żgħażagħ kif semmejt qabel. Kemm tħoss li importanti dan il-fattur fl-evalwazzjoni kritika tax-xogħol tiegħek? Għandu jagħmel differenza l-fatt li l-ktieb jaffjajn biex il-qarrejja ibidlu jew itejbu l-viżjoni tagħhom ta' nies li jbagħtu mill-kundizzjoni tal-anoressija? Sewwa. Interessanti ħafna l-mod kif nikkategorizzaw il-kodba, x'inhu għaż-żgħażagħ, x'mhuwiex għaż-żgħażagħ. Grazzi għall-premju fil-fatt nassiguraw illi kull sena tal-inqas joħorġu żewġ kodba illi huma mirati għaż-żgħażagħ sa ftit snin ilu. Qabel ma ħareġ il-Hisfel u Frejp u Trevor ukoll kien diġà beda jtina xogħlijiet immirati xi ftit jew għaż-żgħażagħ imma l-iskaffa tal-young adults biex ngħidu hekk kienet prattikament vojta. U dan huwa ġeneru interessanti ħafna, ġifieri barra popolari immens. U fil-fatt studju li kien interessani ħafna wera kif ħafna adulti qegħdin jaqraw il-kodba żgħażagħ. U allura mbagħad il-mistoqsija li segwi kienet xemm milli qed jagħmel il-kodba żgħażagħ interessanti għall-kbar. Fost l-oħrajn ħarġu aspetti bħal huma jnaf jekk hemm Harry Potter l-element fantastiku illi jaffaxxina lil kbar ukoll. U allura naħseb fil-fatt wieħed mill-ingredjenti ta' ktieb tajjeb għaż-żgħażagħ huwa li jinqara mill-kbar u jieħdu gost bih daqs li kieku huwa ħnejdu hekk intenzjonat għalihom. L-udjenza tilab parti importanti ħafna, ġifieri quddiem għajnejja żammejt l-istudenti li kont nagħllem ġieli żlaqt għaliex b'xi mod nirrakkonta aspetti miż-żożija tiegħi u ninsa li llum hemm xi ftit jeħuż tad-differenza. Imma iż-żgħażagħ dejjem baqgħu ċentrali quddiem għajnejja u naħseb illi llum il-ġurnata inħossni konfidenti anki li qed naħdem ma' iktar żgħażagħ illi nisma' xi jridu u niffoka fuq dak illi finalment ukoll jixtiequ jaqraw. Kif qed qabel il-ktieb bl-ebda mod huwa manwal jew se jiftaħ għajnej dak li jkun mod didattiku. Il-ktieb sempliċement qiegħed jitkellem fuq l-anoressija u jagħti din il-perspettiva ta' persuna illi għaddejja minnha. Issa mbagħad sta l-qarrej illi jaffettwah b'mod differenti min kien għaddej mill-anoressija u qara l-ktieb għalli irnexxielek tleħħen dak illi jien għaddejt minnu jew li kont qed naħseb. Nies oħrajn ġew konxji ta' xi tfisser illi tkun anoressiku għal ħafna nies hemm barra
jista' jkun li l-anoressija tfisser n-nisa fuq il-catwalk illi qed jagħmlu hekk biex jitkesħu, meta assolutament mhuwiex hekk. Jiġifieri jekk xejn il-ktieb iwassal perspettiva oħra fil-verità, jiġifieri dan huwa nażar ngħid l-uniku ktieb illi bil-Malti li jiffoka speċifikament fuq l-anoressija, ma bl-Ingliż u b'lingwi oħra, viżibilju ta' kodba li jitkellmu fuq hekk, kollha jwasslu perspettivi differenti tas-sitwazzjoni. Ekku. Mela, mistoqsija marbuta ma' dak li konna ngħidu qabel ukoll. Inti għandek żewġ pubblikazzjonijiet, Gramma u Inħobbok, traduzzjoni ta' xogħol għat-tfal. Flimkien ma' ktieb ieħor għat-tfal li traduċejt ma' Klera Zoppardi. Hemm bħal pattern ta' xogħlijiet maħsuba jew għaż-żgħażagħ jew għat-tfal. U qed naraw il-bidu ta' karriera twila għal Trevor Zara jew forsi għandek moħħok li eventwalment tikteb romanz jew ġabra ta' stejjer f'ġeneri aktar miftuħa. Semmejt li kittib kbir ħafna, tibda tilha l-pressjoni. Fil-verità kif qed qabel ukoll għamil żmien fejn esperimentajt ħafna naħseb iktar milli qed nagħmel bħalissa anki b'kitba teatru, poeżiji, kien perjodu ta' sperimentazzjoni li għeni biex nasal nifoka fuq dak li rrid nikteb fuq. Fejn tidħol kitba tfal, iktar ma naqra picture books, iktar ma naqra kodba, nintebaħ li hemm sensittività li forsi għadni minix daqshekk preparata għaliha, u minkejja li nipprova nikteb l-emmulaw, naħseb illi għad rrid nilħaq sensittività oħra għax il-kitba tfal, ovvjament, delikata ħafna. Fejn jidħlu xogħol il-kitbi ta' żgħażagħ naħseb hemmhekk fejn iħossni l-iktar komda. U fil-fatt issa ili xi ftit għaddejja bih, jeħtieġ l-aħħar rankatura, għandi romanz ieħor kważi lesta żgħażagħ u idea kemm trid. Bħal dejjem jidħol il-ħin u l-impenn fil-verità. Però wkoll dal-waqt relattiva nittama li joħorġu l-poeziji li kont qed naħdem fuqhom għal dawn l-aħħar snin. Bdejt bil-poezija fil-fatt, forsi qatt ma tlaqt minna għaliex b'xi mod f'kitbiet oħrajn dejjem joħroġ xi element ta' poetiċità. U nittama fil-fatt li joħroġ il-ktieb tal-poeziji u allura nkun ikkontribwixxejt ukoll l-isfera tal-poeżija. Tajjeb. Żgur l-esperjenza tal-pubblikar tal-ewwel ktieb isservi ta' lezzjoni kbira għall-kittieb. Probabbilment li jitgħallem x'jaħdem u x'ma jaħdemx fil-prattika. Ir-relazzjoni mal-pubblikatur u l-editur hija importanti immens, dment li dawn ibidlulek it-test bl-idejat u l-prijoritajiet tagħhom. Kif kienet l-esperjenza tiegħek fil-pubblikazzjoni ta' Gramma u x'tallimt minnha? Sewa, mela l-ewwel nett peress li l-ktieb rebaħ premju l-ewwel u mbagħad beda l-proċess tal-editjar u l-pubblikazzjoni wara, kien xi ftit differenti l-proċess minn proċessi oħrajn ta' kif tasal biex tippubblika ktieb. Madankollu kien hemm l-editur li kien Noel Tanti, imma nħossni grata wkoll ħafna li kull min qara l-ktieb, inkluż nies li ħanejdu hekk ma jaħdmux fil-qasam letterarju ma li jagħtuk il-perspettiva tagħhom u tkun tisma' ftit kif ħajintlaqa anke mill-pubbliku ġenerali biex ngħidu hekk. Jiġifieri kien hemm vuċijiet differenti anke li kontribwixxew fil-proċess tal-editjar. Il-proċess tal-editjar interessanti ħafna, jiena dejjem ngħid il-proċess tal-editjar fih battikata, isu l-ewwel battikata ma sakemm ikollok l-ewwel draft u mbagħad minn hemmhekk ħalli tibdel kollox imma għandek l-ewwel draft quddiemek. U nbidel fil-fatt nbidel Gramma mill-ewwel draft u llum il-ġurnata ovvjament inħares leħ u nara li jista' jkun hemm affarijiet oħra xi jtjiebu, imma kollox parti minn dan u tallimt ħafna u naħseb bħal kull l-ewwel ktieb ieħor ikun it-tarbija tiegħek u l-ewwel anki diffiċli titilqu minn idek biex tagħtih il xi ħadd ħalli ifellu ħanieħdu hekk u janalizzah u jeditjah, imma mbagħad tant tkun esperjenza sabiħa tal-inqas fil-Kastell li tkun trid iktar minna bħal droga li tissemma fi Gramma. Tajjeb, issa hawnhekk għandna dawn il-kodba tgħidilna xi ħaġa dwarhom. Ekku, mela, ġibt kodba illi l-ewwel qed toġbuni ħafna, imma iktar minn hekk ukoll fetħuli perspettivi u bibien toroq differenti.
The Curious Incident of the Dog at Nighttime ktib li joġobni ħafna, mhux biss għal-kontenut, jitkellem fuq żagħżugħ illi għandu l-Asperger syndrome, imma ukoll għal-mod kif inhu miktub. Per eżempju, kull kapitlu huwa prime number, ma jintużawx in-numri tas-soltu. Minkejja qed jitkellem fuq sitwazzjoni xi ftit jew wisq gravi, ma anki t-ton illi jirrakkonta l-ktieb bih iġelek titbissem għaliex anke fis-sempliċità tiegħu nissillek tbissima u jgħid l-affarijiet kif huma u allura jirnexxielu joħloq dal-element komiku wkoll. Kien ktieb illi tanto ġobni u qrajtu malajr illi mbagħad ukoll tlajt l-Ingilterra biex nara l-aħħar rappreżentazzjonijiet ta' dram. U hemmhekk allura wkoll interessanti din it-tranzizzjoni mill-ktieb għad-dram fil-fatt. In the Country of Men ta' Hisham Matar u awtur illi semmejt il-festival l-ewwel illi kien magħna fil-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta u fil-fatt bdejt naqra x-xogħlijiet tiegħu propju għax kien mistieden tagħna u rrid inkun preparata għalih. Hawnhekk f'dan il-każ għandna wkoll il-perspettiva ta' tifel Sulejman li qed jirrakkonta din l-istorja u dit interessani ħafna il-vuċi li qiegħed iħaddem l-awtur, speċjalment meta ma tkunx vuċi ta' xi ħadd li hi l-età tal-awtur innifsu. Kodba mill-isbaħ ta' Hisham Matar, l-Ingliż tiegħu mexxej ħafna imma elokwenti u rfinat u naħseb huwa l-każ illi meta għandek storja tajba u kraft tajjeb tal-kitba tarhom jingħaqdu flimkien f'xi ħaġa bħalma x-xogħlijiet ta' Hisham Matar fil-fatt. The Vegetarian għajjim li kurzita kbira għaliex jien veġetarjana, kif jaf kważi kulħadd. Jgħidu li l-veġetarjani ħaġa li jgħidu li ma veġetarjani, probabbilment. Imma f'dal-ktieb huwa miktub mod sublimi ħafna u jilħaq livell ta' rakkuntar, jirrakkonta din l-istorja ta' din il-mara li mhix sempliċement veġetarjana, imma tasal sal-punt illi trid issir siġra u dan il-vjaġġ li tgħaddi minnu din il-metamorfosi u l-komplikazzjonijiet kollha li jinqalgħu matul it-triq interessanti ħafna l-mod kif tagħmilha maqsum fi 3 partijiet. Dan huwa ktieb ukoll illi fetaħ li ftit tieqa għad-dinja ta' kitba u films Koreani. U allura lek kien ċentrali ħafna. Interessanti wkoll il-fatt li huwa traduzzjoni. Xi ħaġa li nħobb naqra wkoll. U fil-każ ta' Margaret Atwood ukoll da kien ma kienx l-ewwel ktieb li qrajt tagħha, ma kien wieħed minn tal-ewwel The Penelopiad u l-istess fetaħ li l-kamra enormi jew ma nafx labirint ta' kodba ta' Margaret Atwood huwa interessanti għaliex huwa rrakkuntar mill-ġdid tal-istorja ta' Odissew imma mill-perspettiva ta' Penelope. U allura mhux biss il-rakkuntar innifsu imma il-mod kif Atwood tasal biex tirrakkonta mill-ġdid storja li ilha tingħad is-sekli u dak li nsib interessanti ħafna fih. Tajjeb, u dawn qed naraw ftit mill-kodba tiegħek u x'hekk. Ekku, hemm ukoll tikka Malti mit-textbooks għall-primarja li nikdbu jien u Klara Zoppardi ma' Merlin Publishers. Blajnuna wkoll ta' Rachel Portelli, qegħdin fil-fatt team sħiħ ta' nies milli naħdmu fuq dawn il-kodba u tieħu gost tara it-tfal fl-iskejjel illi qegħdin jużawhom hawnhekk fejn nikteb xi stejjer tfal. Jidħlu hemmhekk fin bħala parti minn dan il-ktieb. Wasalna fi tmiem l-intervista, grazzi ħafna tal-li ġejt. Grazzi lilek. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna, narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor Wiċċ in Wiċċ.